Tintiġiex minuti minn tiegħek jiena ma x'tagħmel. Għadu għomlu. Mattajos, kif inti l-ewwel nies? Tajjeb ħafna ta' Illum naħseb għandna bżonnok sabiex tarġa' tina dik id-daqsxejn ta' boost wara li qed nippruvaw narġgħu naqbdu r-rutina. ingranajna suppost. Bħala perjodu kulħadd mar l-iskola, tajjeb, ħafna nies ġew marru x-xogħol. Suppost. Suppost. Dik il-kelma. Ir-realtà ma x'inhi. U llum rrid tinkellimkom fuq Lilju Infanti. Tgħid li dabbi ġej. Tgħid li Lilju Infanti għax ħoxnejn għalhekk qed jaqbad magħhom. Tajjeb. Mela, Lilju Infanti huma ishom simbolu ta' aħna kif moħħna jista' jirraġuna u kif sejjejna jew fixkilna. Iġifieri, it-tajba qiegħda hawnhekk. Jekk għal-mod Għasija. Għara, rajt ikunu homor. Xejn Prosit. Għara l-lajt. Mela, issa. Jekk inti bażikament naraw sempliċiment il-każ ta' Lilju Infant u id-driver tiegħu, ġifieri la preparajt għal-kara stampi. Naraw l-istampa, forse naqtaw laqa. Flok naraw stampi oħra ta' nisjaqwa. Alright, s-għodadu. Mela, emmerkem per eżempju dak il-raġel ara. Fuq dak Lilju Infant. Issa, tajd li xizzikolina għandu x'jaqsam ma li qed tagħmel inti. Issek inti fuq dari, san. Fil-verità hemmhekk kull ma qed jagħmel l-exercise huwa Lilju Infant, jiġifieri mhux fuq l-exercise li ħanitkellmu. Mela, l-exercise u kwalunkwe ħaġa li aħna nixtiequ nagħmlu f'ħajjitna tkun ikkontrollata l-aktar mill-moħħ. Issa il-moħħ nistgħu nqabluh ma' Lilju Infant. Illi jekk dan Lilju Infant ifettillu jibdel it-triq kif qed jagħmel hemm ara flok ma baqa' mixi dritt qabad jaqsam ir-rotta. Naturalment, u ħajħodna fej jifettillu. Irrelevanti. U fejjiritu. Irrelevanti minn kemm id-driver huwa bravu jew le. Għax Lilju Infant tant huwa kbir illi ħajamel li jiftillu. Issa naħseb ta' kadajda bil-maqlub illi l-moħħ huwa s-sewwieq. Imma fil-verità le. Ekku, mela, ħapoġġielek hekk. Il-moħħ huwa s-sewwieq, però l-emozzjoni, l-emozzjoni wkoll tiġi mill-moħħ, imma biex nagħmluha sempliċi hekk, ejja nqabluha hekk ara. Il-qalb huwa Lilju Infant, il-moħħ huwa driver. Mela, ħanpoġġuha hekk. Illi jekk inti l-emozzjoni tiegħek qed titfak x'imkien ieħor. Mela pereżempju nista' naqbdu naqra Marakella u hekk ma nafx fejn qiegħda, insomma, ejja ngħidu li qed tisma'na u intom da. Mela, illi jekk Rakel tajt tisma' jiena bħalissa għandi ħafna nervi u l-ewwel ħaġa qed nara qudiemi hija ħafna ħelu. L-emozzjoni tagħha hija ħafna nies jiżvukaw fil-ħelu jiġri ħafna nies. Li jiġri huwa illi jekk inti moħħok tipprova tgħid imma leta, imma ħjar li. Imma l-qalb qed tgħidlek u iffanga ħadd istrieħ, ħadd neħħel l-istress. dawk iż-żewġ dejjem. U flok dawk it-tnej, ikun wieħed driver żgħir u liħor Lilju Infant li huwa kbir, għaliex għax l-emozzjoni dejjem terbaħ fuq il-moħħ normalment. Mela aħna xi rridu nagħmlu? Aħna rridu nġibu l-emozzjoni parallel mal-moħħ. Li żgur faċli tgħidha di. Da żgur li faċli tgħidha biex tatwa iva hija challenging. Imma xi rridu nagħmlu? Kif aħna ħanilagħbu bl-emozzjoni b'tali mod li tiġi magħna? Billi nagħmlu dawk il-famużi before and after, mhux ta' kif dejt nider u ta' kif irid nispiċċa ta'. Il-before ta' fejn qiegħed illum ta' fejn qiegħed jiena skomdu. Mela x'inhu jdejjaqni. Mela ħaġa naqbad naqra magħkom issa flok Marakel. Intom kontu jgħattu li isma' jdejjaqni dik iż-żaqħoxna. Dik il-feeling. Għandila. Jiġu jaqbdu ilek minn taħtek. Ejja, x'għandna. Idejjaqkom illi intom ma tantx kontu qed torqdu sew, mela forsi anka fuq ix-xogħol kontu qed tħossukom naqra bil-battery low, tajjeb. Kontu qed tiskomodaw ruħkom illi m'għandkomx żvok, qisu dejjem minn xogħol għal xogħol u minn ħaġa għall oħra, tajjeb, u qed isma' dak il-bliedem l-antik kien qed inħallih warajja. Fit-2017. 2017 kien dak. Prosit, akwa passata. Issa għadinaw. Imbagħad krejna xejn ta' targets. Illi minn Marzu tal-18 il-qudiem tkellimna għedna pereżempju Daniel ikun iktar enerġetiku, ikun iktar pożittiv. Għajjieni. Għajjek diġà qed tara ma qed taħdim ilek. Issa, inti semmejt ukoll illi pereżempju tixtieq li ttawwa l-żmien ta' kemm iddum taħdem ħasservi lill-poplu b'dak li tagħmel inti. Blatti, nista' ndilhom hekk la inti għattur tagħmel latti. Hija xi xma. Almenu żewġ jagħmelhom. Jew nissejja ħattur ħabba latti li nagħmel issa jkun ukoll. Latti oxxeni li ġkun tagħmel. Le ma vera li qed tajt fil-fatt diġà qed nitkellem mal-Kunsill ta' Żabbar biex nagħmlu monument żgħir. Tiegħek żgħir. Qed immur nippruvaw biex minn qabel nkun naf kif ġej. Qed benġuk naħseb għal-isla. Le, stat warri. Kompli ġbina, kompli. Tajjeb. Mela, u tajba edaw, jekk dak il-famus mela Lilju Infant inġibuh parallel mal-ħsibijiet tagħna, iċ-ċans li rnexxu huwa akbar. Għaliex qed ngħid. Ngħidu eżempju. Eżempju, bravo. Ħaġa naqbdu ma' Rakel, mela Rakel qed tara dak il-ħelu quddiem. Ħalli naqbdu l-istess eżempju. Issa din id-darba flok ma jitara dak il-ħelu bħala salvazzjoni tagħha,
Alright, dak il-ħin jidher bħala salvazzjoni, ma forsi tirbaħ dawk it-3 sekondi biex tajt isma. Jiena, dan il-ħelu. Il-fejlak tal-ħajuħodni. Lej il-persuna tas-17 jew lej il-persuna tal-18. U dak il-ħin mhux ħadoqgħod tirraġuna ħafna ta'. Però jekk dawn ikunu inti installati ġo moħħok, jekk inti tkun brainwash tisma' donna hawn. Mela, jekk tkun brainwashjata b'dan il-mod, b'mod isu normali, awtomatiku, inti ħad titgħallem tajt le. Għaliex? Għax dak il-ħelu kont stressjata darba qedlu le, it-tieni darba qedlu le, it-tieni darba qedlu le, sar drawwa. Taf xejdu l-Ingliżi? A minute on your lips, a lifetime on your hips. Eżatt, u dik anka tajba wkoll. Mux kull ma poġġi fuq Le, ejja, ma mhux tajba biex. Tajba wkoll. Di per eżempju jgħidilek min illum huwa edik tas-sigaretti. Li jgħidulek isma' jkun jkun stressjat għall-bidu ma kien ikolli xejn taw impejjeb. Imbagħad saru wieħed ngħid tlieta pakkett u bqajt sejjer. Jekk niżviluppaw drawiet il-kontra, illi inti dawk it-tentazzjonijiet tidra tgħidilhom le, però tajba qiegħda issa. Mhux billi tgħidilhom le, U daqsek. torbot idejk u toqgħod tgħid le daqshekk, trid issib alternattiva. U għalhekk il-famuż exercise ħajjejna ħafna. Għax l-exercise di natura jikkalmana, jagħtina dak iċ-ċertu sens ta' self-esteem ola, jagħtina dik il-konfidenza, jgħinna noqogħdu aħjar, jgħinna wkoll biex niklu anqas ara kemm tajba. Ġifieri ħafna jaħsbu meta nitrenja jintex kemm ħajqbad niġuh. Le, fil-verità meta inti trenjajt, b'dik il-ħafna ossejġnu, mux ħasaqsijek, xnaf ġara dal-barra. Xele da, kett il-jufant. Il-jufant tarasu dak. Illi, meta inti normalment, waqt it-trejni jkun ħadd ħafna nifsijiet il-ġewwa u ħaddimt naqra s-sistema tiegħek. Tintella tipo. Tajta, eżatt, għax il-ġismek tajtu l-iktar li kellu bżonn. U ġisimna mhux ikkel aktar li għandu bżonn, imma fost l-oħrajn li d-dem jiffunzjona sew, l-ossiġnu, eccetera. Allura, flok ma inti d-deta l-lemtajt isma, daqsek għal-ħelu biss, trid issib alternativa. Inkella ħaddi ġurnata 2 u ħaterġa tajt isma. Dak is-sodisfazzjon li jinkot nieħu mill-ħelu, mu qed nieħdu minn imkien. Mela ħadd irid tispiċċa għal-ħelu, Ġelat. jew għas-sigaretti, Ġelat li. jew għal-ġelat, u x'inhu. Mela inut li aħna dak il-willpower, hawnhekk fejn nixtieq nasal, dak id-driver li rajna huwa qisu l-willpower li jgħid le, dur li law, dur li lem. Għax jekk li l-jumfant ħajbqa' jagħmel ta' rasu, ħajbqa' joħodna fejn irid. U forsi darba kontrollajnieh il-bqija le. Allura jerġgħu jeħduna over, is-sigaretti, ix-xorb u l-ikel żejjed. Mela ħansibu alternattiva u ħannitalmu wkoll illi nqablu dak il-ħelu, dawk is-sigaretti, dak l-imbarazz illi għamlilna ħsara ma' il-bniedem tal-passat, ma' l-bniedem li ma rridx illi nkun. Xi ħaġa oħra importanti illi jekk inti taf illi għandek dal-vizzju li taqbad tiffanga fil-ħelu, importanti li ma jkollokx il-ħelu. Available dar għax kif tiftaħ il-kexxun taqbad tiġ. Naħseb prova taqta' sigaretti u taħdem fabrika. Isek li kollok sigaretti. Iktar ġobar naħseb għax tista' tixtri ma' fabrika x'ka tagħmel. Tkun qed taħdem u tieħu wieħed. Dik nistgħu naqdu hekk ukoll. L-jumfant jekk pereżempju jkun miexi fuq triq lixxa, tajjeb, iktar ħajimxi komdu u driver l-istess. Jekk dik it-triq hija mħarbta, mela jekk inti għandek ħafna tentazzjonijiet fin-nofs, ħadkun iktar tqila għalik. Għalhekk anke nissuġġerixxu ħafna li toqgħod attent ma' min tagħmilha u di suġġett ieħor totalment nixtieq nitkellmuh. Imma aħna normalment dan usan ir-riżultat tal-5 min nies nagħmluha l-aktar magħhom. Mela anka intom fejn jitlu l-ħbieb oqgħodu attenti kif tażluhom. Naf li intom għall-grazzja tagħkom fil-familja għandkom minnu attiv ħafna, jiġifieri dak huwa sinjal tajjeb. Tatis? Tatis jew. Ejja ngħidu nies, ejja ngħidu nies. Ta' ġifieri anka eżempju, fil-weekend, eċetera, eċetera, jekk nażlu ma minn noħorġu, immaġna pereżempju. Ejja ngħidu. Niskrepjaħ bi plan. Meluma, tara. Bil-ġimgħa li hemm jiena ħjar ma jkollix Għaxem, il-puzzilli. ċili mors ħadej Peppi immaġina għara fejn istafimni. Jekk jintu tkunu maħħom tarari, jisom mux l-aktar 5 min nies li tkunu maħħom xorta. Forsi naħseb għax taħdmu da xorta tkunu mal-kamera minn neċċeta. Ġivim dak il-kas intajru ras il-kamera minn jek jixorbu ħafna. Ta' imma apparti ċajt, ma min nitċirkundaw irwieħ, nek nisonu dik il-kelma, tagħmel differenza enormi. Għaliex? Ejja ngħidu li aħna wara x-xogħol dejjem pereżempju morru għandna drawa nixorbu il-birra. Minna ħal oħra tiltaqa' inti ma' klikka nies li wara x-xogħol taqbdu tilbsu slipper u tmorru mixja, tmorru ġirja, tmorru training. Ara x'differenza day after day. Aħna l-lumek ħamlu morru niċċokjaw. Jiena Sander ora kif. Serjet?
Kaxkru għarra kellna. Vera, ta' mux hekk għalidna. Il-problema tal-grupp. Qed jifferta. Ej, għax anka meeting ikun li tidaħħal dak id-daqxejn Dak id-daċej ta' drink. Għamillu wieħed. Kerbel. Tibda toħroġ miegħi fil-weekend. Dependi x'tagħmel. Nibda nħassar jena. Ħażin. Ismari, u di oħra, mela, emmin isemmilek isma' mela mhux torti għaj. Kif semmejt li inti ma li jett il-problema ma l-erba l-oħra li nkun magħhom. Mela, ħalajdlek, aħna nif u nagħmlu progress meta nwaħlu f'xi ħaġa oħra jew f'ħadd ieħor. Tajt li ma kultant ċirkostanzi vera qisu ġraħli hekk. Pereżempju naħobb iġib eżempju illi isma' jekk inti kont fi triq u baqa' deħel ġo fik ta' warajk. Teknikament, tittassumi responsabilità inti, issa min jgħidlek jekk ta' warajja kien traskurat u baqa' deħel ġo fija kien xtort għandi. Imma strictly speaking biex nġibu każ esaġerat, kieku inti ma kontx għaddej minn dik it-triq ma kienx jidħol ġo fik. Manka l-word, ta' wara għandu t-twarra. Il-ħsib qed nifhmu, mhux tajjeb, lazem ma tajjeb. Illi inti ma tix toqgħod dejjem tara ħadd ieħor se tagħmel, imma assumi x'ħadd titgħallem inti. Mela l-mod tal-kelma jekk ngħidu aħna isma' jiena fil-weekend dejjem qed naxxaqa. Flok ma ngħid dejjem tort. Taf li naħseb għandek raġun. Flok ma waħħal fil-mara, pereżempju, ngħid isma' jiena għandi d-deċiżjonijiet tiegħi wkoll. Illi jekk aħna riġna niklu, anke ġo l-istess restorant, ġo l-istess kollox, hi ħadet burger biċ-chips, jiena stajt nieħu xi ħaġa differenti. Mhux biex mit-tnejn sal-ħadd dejjem niklu l-istess, sa. Imma jekk aħna għandna goals, jekk aħna għandna xi ġlieda f'Marzu, nafmu qed nimira lejħat, u rridu nidru tajjeb fiha, tajjeb, dirridu attenti illi mbagħad irridu nagħmlu l-prioritajiet f'ħajjetna. Jiena naħseb inti tkellimt mal-mara u vera. Għax darba l-mara kont qiegħed qudiemha mhux qed niċċajta konna qegħdin b'żewġ karozzi, tifqani, konna faqatni u qalet li għax waqftit. Kont ħireġ fi triq tal-Marsa dik ta' 4 lanes, pretendit li nibqa' ħireġ. Nafx nixtieq l-isfida ta' Prid ma xejn kbir ta'. Immaġina naraw fil-films kollhom ma jaqbsu hekk l-irġiel. Tqabbiżhom. Għandna minnhom Diffiċli, inti tqabbiżhom? Tista' tagħmilha toqgħod tqabbeż kemm tgħid, imma kont il-kobor kemm ikunu. Kellha ma jidhirx. Isma' għandna t-telefon numbers biex tibqa' naqra magħna. Taħseb, nagħmlu kompetizzjoni fl-imkien. Yes. 2-2-9-1-3-9-3 jew 4. Qed ngħidulkom biex iċċemplulna sabiex tkunu tistgħu taqtaw xil-marelli. Xil-marelli. Ila Tajtu għata darba l Le, dik l-istess waħda. Dik tal-injam? Ma dejjem kon hawn tal-ija di. Kien hawn serta. Intima l-oħra. Mela, għandna xaffu l-linja. Rispondi Matteja, ejja ndarruk. Hello, ma baqgħet nitkellmu? Titħares Hello, fejti Matteo, xejn l-ewwel proset kemm ittihom pariri tajbin il-Daniel u il-Sander. U ma jisimgħu ta' wkoll ħanaqbes naqalihom. Vera neħu pjaċir nisemak, ħanajt. Thank you, hey, grazie. Veru, għax vera Inti Doris? Tajjeb. Issa jien nixtieq insaqsik ħaġa, Matteo. Ma ħew mistoqsijiet. Ħalli ħalli tija. Meta per eżempju tmur tagħmel l-eżerċizzju fil-pool. Ħallihom ħajitqu. Isma', meta tmur tagħmel l-eżerċizzju fil-pool. Qabel tmur tom. Taħseb li tista' tieħu xi frotta jew hekk forsi mħabba li tkun qed tagħmel ħafna eżerċizzju tajjeb jew tmur jew ma tieħu xejn. Kmieni, ġifieri li tmur tom fil-pool kmieni. Idealment timpana qabel. Mela, mhux hekk ix-xorħu dan timpana qabel tmur il-ġim. Biex tħalli għatom minn bat. Ara, mhux kulħadd l-istess. Mhux kulħadd l-istess it-tweġiba sempliċi, jiġifieri da naturalment fejn jidħol l-ikel ikun hemm nutritionist u dietitians li ħajnuna aħjar. Imma b'mod ġenerali prova inti tħallix ħin bej l-aħħar li kilt u training illi jkun iqsar minn nofsija, ġifieri hemm min jgħidlek isma' jiena kilta malajr mid-dar u bqajt sejri training u batajma l-istonku. Per eżempju f'xi 6:15 fis-6:15 inkunu qegħdin ġalpu. Ta' filgħodu, okej? Tajjeb, tibda l-ġurnata galor. Ma biex intqom. Kif tqum hu frotta? Fiex fin inqom? Fiex fin inqom fl-4:09 jew l-4:15. U fiex istrejna? Tara l-inna u torqod, u l-maċina mbagħad. Le, ma narax li. Tiegħu sodda, la sejra Għax jien ndorrija nqom kmieni. U allura Għadu diħel Sander fil-weekend, u fuq l-eyebrows. Jiftħu kmieni, fil-ħodu jiftħu kmieni fejem il-pool, fejem murjen. U jiftħu fis-sitta. X'ismek, sinjura inti? Jien jisimni Doris. Doris on Flavja int? Ejba. On Flavja.
Isma, dor. Ġalabet naħseb. Dor ma tistax tilab int, għajdli. Il-bal għalix ma nistax nilab, jena mistax nilab. Għandu għalik dar? La lesman, jena biex jen saqsejt mistoqsija l-Mattejos, tinkwieta xej. Jena mish biex Għada għalik. Prova għattajja xortajja, prova għattajja. Ejja, ħanurru jena. Tinsiex, l-ewel tistaqsi mistoqsija. Tija xans. Issa persistaqsit lilu toħ bħala mistoqsija. Le. Mela, dan huwa l-oġġett. Xil-Marelli. Dil-ħagġa. Għana għidlek u. U intom ta' Xil-Marelli u. Ma nafux mux aħna minni Għasibtu xaħ jafżakom minn MJ. Ejja, xtaħseb li u. Aw, Saqsini xaħġa l-ewel. ħansa tik xaħġa, dinna taħdem bid-dawl? Iva. Taħdem bid-dawl. Ħan korreġijilek. Taħdem b'dawl, imma d-dawl u low current ħafna ġiri ma tistax tuħu xok minnu. Tajjeb. U laqqas li xaħġa bil-plakka, tifhem? Mux plakka maħħa, ma xaħġa ħalet tkun qabda maħħa taħdem bid-dawl. ħana jidlek naqra zom. Ejja, tina. Għax mijlux, jisnejt kont tajta. Kont tajta. Xaħġa bil-bred, xaħġa bil-bred. Iva. U minuta wahda, ta' Ejja għanna. La, Bħal speċi ta' biex nitkellmu. minuta wahda, jwa. Xaħġa bil-bred. Bread? Marelli. Allum, ma Marelli, dik għattaqra tajtil, xil-Marelli. Isa, Ija. Ġifiri, inti. Il-bred diġa da tajjeb, Għanna ċulaw, għarċu ejja għandi. Bil-bread, isma' Edward. Bred ġa da Għati tajjeb. ċans, Edward. Ġifiri jettajt li parti mill-lanser għamdu bread miħaw. Mela, bred bin. Mux bred bi. Isma, Bread bin? Bred bin. Ma lejt li dwar, xħajkun naqtalek xorta. Alright, Bread bin. bread maker. Bred maker. Le! Għal-naqra, da. L-bot, totali. Isma' insellu għal-Flavja u anka l-Debi. Alright, għalli fidejja. Ciao. Bibi. Aħta l-uħra, xdejjem istebi Flavja. Flavja minn. It-tifla taħħa. Hello. Hello. Min inti? Doris minn bil-kirkara. Dor, all right. Alright, l-ewel darba qed nara. Aħjar. L-ewwel darba qed tarana. Nara l-programm u Ħatarġa tarana. All right. Soltu nkun xogħol u sa' tawnu. Sewa, l-lum ħattalif. Ħadd tliet sigħat lif. Biex tara li. Fottejtom 3 sigħat, ma insomma. Għaxa sta tara on demand kif tletti dor. Ma ġara Ejja, zaqsi. Provata. Ma nafx ta' Mela tfeċ. hemm xi għajnuna. Saqsi mistoqsi. Sabam l-sezzjon della mullum. Tal-injam tideru. Xini? Le, il-mistoqsija t-rispondijiex. Ħalejnek, ejja. Ejdi. Mela, Eżempju. ħanfemek, arġu ejja għandi. Mistoqsija, mela immaġina li f'moħok għandek bread bin. Mela inti il-mistoqsija li s-saqsi tajt. Din għandax taqsam mal-ħobs u jekk jien rispondik li ma tajdix bread bin bħal ħanżer. Mux jek mela saqsi l-mistoqsija, arġu ruwiela. Saqsi l-mistoqsija. Ma nafx bread bin. Minnix nifhimkom xi. Kważi. Għana mill għelek. Mela, immaġina, mela Sander f'moħħu għandu li bread bin. Mela biex Insi għadi, kien għantu eżempju. Għantu eżempju, mela jgħat niprofa naqta l-oġġett. Dan, da l-oġġett. Tista tużaħ biex tqatta l-ħobs fuqu? Le. Mela mek tinsa l-affarijiet li għandhom biex tqatta l-ħobs fuqu mu tmur fuq xi ħaġa oħra biex tirrisposta. Prova tina risposta, mistoqsija. Mixi torchlightu. Le. Torchlight miex. Kieku għat l-eżempju din tajba biex tixal ximkien. Kon għajdlek li u tinsa insomma. Għadet l-essija tlif. Hello. Hello, Min inti? Antoinette. Xanna Antoinette, kif inti? Xħazin, imma sa mort ta' xej zvejjajtu niftejtu. Prova saqsi l-mistoqsija. Ġifiri, għandax taqsam mal-ħobs jew le? Le. Ma nafx kif battuha fuq il-ħobs dejjem. Għax inti l-aħħar darba meta dik il-mara għatlek bread bin. Għattila kważi. Jien? Xaħat minnkom. Sander, Ġimma l-oħra. Imma inti tittifem twanet, li jena xoħli u għalli niddevjak. Da ħajat żewġ biljetti minn dan versus San. Darba minn butna, mux minn buħħatti. Ejja. Mela, għajġa saqsi l-mistoqsija, insa l-ħobs. Saqsi mistoqsija oħra li forsi
tejn, jo lejlek jol ta' warajk, nkunu altruisti. All right. Tajb, tuża fil-kċina? Le, insomma, zom. Zom. Idealment li ta' Le. Mux oġġett li għandek bżonnu fil-ċina. Pero jista' jkollok xi ħaġa, jista' jista' jkun li l-ħaġa li dal-ħaġu jaqbab magħha. Isbaħħa ġifieri dal-ħaġu. Qiegħda fil-ċina. Ġifieri dal-ħaġu li qed norukom illi nfakrukom il-ju antik. Però huwa modern ukoll. Ġifieri illum il-ġurnata m'għadux jiderek. Tajjeb inbidel. Issa qed tara l-Mike Spiteri bit-toppu llum bidel. Ġifieri ma nafx. Orrajt, mela nieħdu telefonat oħra jekk nistgħu ejja. Ciao, Antoinette, l-iktar telefonata li imxejna nistgħu. Jiena lija nistgħu neħħu xi tnejn min nies li jiġu regolari u labu l-logħba. Intajru l-Mark? Intajru l-Mark? Ejja, hello. Hello. Inti jismek? Jisimni Bernardet. Kif int Bernardet? Aħna qegħdin hawnhekk kara fit-tieqa. Qed tara likom tajjeb żgur. Taw gost. Grazzi. Inti ħaxi tliet sigħati li biex tarana wkoll? Le, ma mhux norqod imħabba fejk naħseb dejlu. Isma' jiena ħanaqmilek mistoqsija. Brava. Jekk tgħid li fuq il-ħobs naqmal xi ħaġa biha? X'inhi? Tixel xi ħaġa biha? Tixel xi ħaġa le, teoretikament ma tixelx, però tħaddem xi ħaġa biha. Nista' ngħid nersi Ne. Le, mhux ħanejlek. Tħaddem xi ħaġa biha. Tieħu d-dawl minn dal-oġġett li tħaddem. Sewwa? Però dal-oġġett idealment ikollok da biex tħadmu. Issa nfakkorkom illi da mhux ħassibu d-dar kif inhu jidher għax dan il-verżjoni antika ħafna. Eżatt. Palma kienet tal-hair dryer jekk tiftakru. Issa ħanet faħħa saqajja. Faqqa. Mhux xi torċu. Għadhom kemm jgħidu. Torċ le. Ma kont nisma' kollu. Le. Issa nissekond. Torċ le, dil-logħba. Kont nsaqsi xi ħaġa oħra nista'. Ewwejja tina s-sala ejja. Lajter. X'inhu? Lajter. Lajter. Ħana raġuru wieli, ħana minn fejn torċ il-fjamma. Le, lajter, sinjura, le. Le. Dik il-bottuna ta' wara l-ħamra. Isma' ħanaqra għettejn in-nies. Però għandek l-immaġinazzjoni x'amakka li Buttuna tajba dik, ejja, li jmiss, ciao. Ciao. Salilek. Iktar telefonati xil-Marelli ix. Ħanajdek kważi tanka tbiddela tista. U f'dal każ xil-Marelli u. Hello. Hello. Yes, min hemm? Jien. Doris. Reġat. Mhux inti tija l-konfidenza li kompliment. Christine. Dor. Faqqa. Ejja, x'mistoqsija assassina. Wistina tinna. Christine, sorry. Christine. Xsibtu jien. Tara fama. Christine. Sorry. Christine. Christine. X'mistoqsija? Saqsina, Kri. Xi ħaġa tal-lob. Tal-lob. Żomm naqra. Ejdej. Jilabu. Tista' tilab ġifieri il-dal-oġġett illi dal-ħaġa. Tużaħ biex tilab ukoll. Tużaħ biex tilab ukoll, iva. Iva. Ġifieri rrid ngħidlek u nnifsu mhux toj. Imma tista' tuża lilu biex tilab. Prosit. Issa jien insejt jgħidulu. Ma allura ma nistgħux tirbaħ. Prova. Dak li tafas beħ biex tilab fuq it-television. Qed noqorbu ħafna? Vera viċina. Ma tgħidli x'inhu jew x'inhi il-ħaġa, x'inhu issa? Remote. Le. Però qegħdin fi triq tajba. Television hija l-kelma ħażina. Daqshekk nifqu hawn. Ciao Christine. Tal-aħħar din il-ġimgħa. Nista' ngħid xi ħaġa? Le, issa le, għax inkella tista' tgħid xi ħaġa ma mhux fuq il-kompetizzjoni. Tistaqsi xaxan Matteus l-iktar. Le, mela daqshekk. Ciao, mela l-weekend it-tajb. L-aħħar telefon. Nismakom ħafna. Grazzi qalbi, grazzi. Jew ma jarawniex. Ma jaqtaxu. Ejja, l-aħħar ejja, naħseb hemm medin, ejja. Ejja, babe. Min hemm? Hello. Iva lilek. Hello. Yes, lilek. Min inti? Jiena Margaret. Margaret. All right, Margaret, kif jed? Ejja, Margaret, inti ħatiġbrinna l-weekend. Ejja, Margaret. Ejja, Margaret. Dak kif qalet ta' qabli. Ma som, nirfinaw naqra. Ta' qablek. Ta' qablek. Irfinata. Eda fil-kaxxa iż-żajra waħdek bla gowler.
Kull ma trid tixxutja u tiskurja. Issa, Eżatt. ejn ruħek bil-mistoqsija biex niffaniljaw. Li tista' tkun imqabda mat-television? Le! Ma television? Le! Imma hemm isu television. Le. Hemm isu. Le, ma television mhux Mhux, imma, ejja. imma screen, hemm screen fin-nofs. hemm screen, Hemm screen ejja. fin-nofs. Xi ħaġa biex tiġġastja? Le, issa mhux Il-programmi mistoqsija. jew Biex taxolot? tajdilna, ejja, x'inhi? X'inhi? Konverter? Le, kemm ikkomplikajna, le, barġajna d-devjajna tela. Isma' għandna ċansa l-oħra, please, oħra. Mardawra bil-roħ. Oħra, oħra, tela. Ejja, ripedin, ejja, hello. Hello. Please. Għantukom żewġ biljetti għal Dan versus San, hello. Hello, Min inti? Antoinette. Antoinette. Reġat. Inti Antoinette Le, tal-ewwel? le, oħra, jien oħra. Oħra, Antoinette ta' nofs Malta. Asmajta l-ewwel. X'il-Marelli? Il-mouse tal-computer. Tlieta, għantuk tlieta fuqek. Tlieta mill-oljien, ta' Tlieta, biex intkom tuġintu r-raġel u txufu xaħat Tlieta għantuk. Dak u l-mouse l-antik għal dak il-buttuna tal-mouse, isfel dak il-boċċa. U l-batan dak il-wer jaqbat mal-komprose. Brava. Naf li brava, naf. Max li ħaras Omli, u kol bħala mara. Antoinette. X'taħseb Antoinette happy? ħafna hi. Min fejn inti? Maħzabar. Baqala! Issa diki! Nepotizmu. Mela, grazzi Antoinette tibqa' fuq li neħadu lek id-detalji rbaħt 3 biljetti għal Dan versus San li ħajkun fl-aħħar weekend. Thank you very much. Bravo. Mela, brava, dak kien Maus, Matteus, grazzi tal-li kont magħna. Nirringrazzjaw ukoll l-sponsors li jieħdu ħsieb dak tifel li huma ir-River